Tħalt fil-proġetti tal-Erasmus, il-għalix kombinazzjoni fil-1995, jienu kollega tiegħi sirna nafu li fil-ħabs ta' Gordin ma kienx hemm programm edukattiv organizzat b'mod professjonali. U tlaqna minn hemm. U bdew jiġu malema suġġetti numru sew ta' suġġetti. Minn dawn il-proġetti titgħallem ħafna affarijiet. Kellu wieħed jistaqsini jisma'. Naf li l-Erasmus għandhom ħafna proġetti u għandhom ħafna affarijiet u x'naf jien. Però qatt ma kont involved. X'taħseb? Ngħidlu immedjatament, aqbad, murant li UPA, jew idħol fuq il-websites. Aqra, ara x'jolqtok li żjed u applika ħusim. Il għaliex mhux m'hemmx titlef, imma hemm ħafna x'terbaħ. Bħalma rebaħt jien.